Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej magħkom. Ekħuti inġbarna biex nisimgħu il-kelma kemm hu sabiħ li żmien tal-miliet kollu ħafna ma jifhmux is-sens profond tal-liturġija jagħlaq bil-magħmudija tal-mulej. Anke l-ikoni orjentali tal-miliet il-mixja minn Giuseppi nibqgħu tilajn sakemm niġu għall-Battisteru. Għax aħna wkoll imsejħin biex dan il-misteru kbir tal-Avvent jagħlaq bl-Ispiritu Santu billi nirċievu u nġeddu il-ħajja l-ġdida tal-magħmudija. Jew għalhekk niftħu qalbna biex nisimgħu il-kelma kif laqata u semata il-Verġni Marija. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġie mill-Galilea lejn il-Ġordan għand Ġwanni biex jitgħammed minnu. Imma Ġwanni ma ħallihx u qallu: Jienu li jeħtieġ li nitgħammed minnek u inti tiġi għandi. Ġesu qallu: Inti għalissa ħallik minn dan, għax hekk jixraq nagħmlu, biex intemmu is-sewwa kollu. Imbagħad Ġwanni ħallih jitgħammed. Ġesu wara li tgħammed minnu fih tala mill-ilma u wara. Is-smewiet infetħu u ra l-Ispirtu ta' Alla nieżel qisu ħamiema u ġej għal fuqu. U mis-smewiet instama' leħen jgħid: Dan hu Ibni l-Għażiż, fih sibt l-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Yes,
Fil-Vatikan hemm kappella li ma tantx jitlu fiha nies għax hija l-kappella privata tal-Papa jgħidula Redemptoris Mater. U l-ħitan tal-kappella huma kollha mużajk. U f'wieħed mill-ħitan, il-ħitan tal-Inkarnazzjoni, hemm 3 ikoni fuq xulxin li huma rilevanti ħafna għal dak li ħanejdu llum. Fuq net hemm l-ikona tan-nattività. Kristu li jidħol fil-qiegħan tal-art, li jitwieled. Taħta hemm l-ikona tal-mamudija ta' Ġesu. Mill-qiegħan tal-art jinżel iktar fil-fond u jinżel f'dak li San Efriem tal-Sirja jgħidlu il-qabar likwidu. Jinżel ġol qiegħan ta' xmara Ġordan fil-qiegħ net Jodos. U taħta hemm ikona oħra. Kristu li jinżel fix-xewl fil-post tal-mejtin minn fejn itella lill-Adam. Sar bniedem biex jinżel fl-iktar postijiet profondi ħalli isib lill-bniedem. Tantu hekk li San Efriem tas-Sirja jgħid li Kristu kellu 5 ġuf. Kellu l-ġuf tal-missier, San Ġwan fil-Vanġelu jgħidilna li ġie mill-ġuf tal-missier, entokol po mill-ġuf, niżel fil-ġuf tal-Verġini Marija, daħal fil-ġuf tal-ar, niżel ġol-ġuf tal-ilma tal-Ġordan u baqa' niżel fil-ġuf tal-mewt. Minn fejn ħadd ma joħroġ ħaj imma Kristu joħroġ lil dawk kollha li jingħaqdu miegħu. Fil-battisteru li hawn qudiemna fuq wara mhux qed taraw intom hemm l-ikona tal-Anastasi. Hija relevanti ħafna li żmien tal-miliet jispiċċa bil-mamudija. Għax jiġbor fih dak li San Ġwan ġabrinna f'linja waħda fil-prologu. Ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx, imma lil dawk li jilqgħuh itihom il-grazzja li jsiru u li jtalla. Il-dawk li jitwieldu mhux bil-qawwa tal-ġisem imma bil-qawwa ta' Alla. Aħna llum iż-żmien kollu tal-miliet li beda biġwanni l-Battista li jgħidilna metanoia, metanus, bidlu l-mentalità, preparaw it-triq, il-mulej ġej, jispiċċa biġwanni l-Battista li jgħammet lil-mulej. Jekk irridu l-miliet u l-festi kollha li għaddejna ma jkunux biss ċelebrazzjonijiet imma jsiru spiritu li jagħti l-ħajja, irridu nġeddu l-mamudija tagħna. Jien nibqa' dejjem hekk impressjonat, nirringrazzja lil Alla li l-festi kollha tal-Knisja l-kbar jispiċċaw bl-Ispiritu Santu. Ir-Randan jibda mir-Randan nitlu fl-Easter, nagħmlu żmien kollu tal-Għid u nispiċċaw bil-Pentekoste, il-miġja tal-Ispiritu Santu, iż-żmien tal-miliet jispiċċa bl-Ispiritu Santu, jinfetaħ għalina ġuf li fih aħna wkoll nistgħu nidħlu u nħallu lil Alla iwellidna mill-ġdid. L-Iskrittura hija mimlija ilma. Tibda bil-Ġenesi bl-ilma primordjali, tkompli bl-ilma tad-Dulluvju tiftakru? Ereq kulħadd biex jgħaddu għal l-Arti Mweda kellhom jaqsmu l-Baħar l-Aħmar, jgħaddu mill-ilma biex daħlu mill-Ġordan Ġoswe, Kristu jitgħammed fl-ilma, jimxi fuq l-ilma. Wieħed mill-istudjużi kbar ta' San Ġwan jgħid biex taqra l-Vanġelu ta' San Ġwan tittilbes il-boots għax il-ħin kollu minni joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj.
U l-Knisja wkoll tatina dal-misteru kbir tal-mamudija, dan l-ilmijiet li fihom Kristu jinżel biex itella lilna. Għall-ewwel insara kienet dejjem skomda il-mamudija ta' Ġesu. Għax l-ewwel sinjal li għandna hija li Ġesu l-ewwel ħaġa pubblika li jagħmel qatt fil-kju mal-midinbin. Tantu hekk li jekk naqbdu l-erba' Vanġeli insibu li din ir-rakkont bil-mod jippruvaw ibenġluha. L-ewwel Vanġelu ta' San Mark jagħtina l-mamudija ta' Ġesu li qatt fil-kju mal-midinbin. Luqa u San Mattew il-Vanġelu ħan nirriflettu fuq llum insibu l-iskumdità tal-Battista jgħidlu aħjar tammidni int mhux jien nammet lilek. F'San Luqa Kristu jitammet qisu m'hemm ħadd. Il-verbi użati kollha qisu m'għamdux il-Battista. U San Ġwan kważi jelliminah il-mamudija. Jgħidilna biss li Ġwan jara l-Ispirtu niżel fuqu. Għax l-ewwel insara kienet skomda ħafna li joqgħod fil-kju mal-midinbin. Tafu xi tfisser u jekk hawnhekk ikun hawn saċerdoti qarar u noqgħod fil-kju. Tkun stqarrija li jiena midneb mhux hekk. Ma mhux biex intih pasta jew biex noqgħod nagħnqu mhux hekk. Jien naf jiena għamil żmien immur ħafna l-onkoloġi kelli l-missieri marit b'kanser. U kull darba li kont immur l-onkoloġi kont noħqata meta nara xi ħadd. Għax ovvja, ġo l-isptar tal-onkoloġi jekk nara xi ħadd fisser jew maritu, jew marida l-mara, jew marida tfal, jew għandu xi ħadd marit. Jekk toqgħod fil-kju ma' xi ħadd għamil żmien kelli mmur il-ħabs, nara xi ħadd il-ħabs. Jekk toqgħod fil-kju hija umiljanti tidħol il-ħabs għax tfisser jew għandek it-tifel jew għandek li xi ħadd il-ħabs. Li Kristu qatt fil-kju mal-midinbin, anzi tkun l-ewwel sinjal tal-preżenza tiegħu tfisser li ġie biex ikun solidari magħna f'kollox. Din hija umiltà kbira fil-fatt li l-ikona li bdejt biha hija l-ikona tal-kenosi, il-kelma hija tqila bil-Grik tfisser li dan tbaxxa. Bit-Taljan il-kelma hija profonda ħafna, żvoto se stesso. Dak li jgħid San Pawl fl-Ittra l-Filippin hu li kien Alla. Ma qatx qis tiegħu li hu daqs Alla imma tneżża minn kollox, ħasura ta' bniedem, sar bħal bnedmin, der bħal bnedmin, għex bħal bnedmin. Din hija għalina aħbar kbira u aħbar tajba. Alla huwa magħna il-midinbin. Minflok joqgħod fuq biex jikkundannana biex ipoġġina fuq il-miżien, joqgħod ħdejna u jimxi magħna il-mixja ta' ħajjitna. San Efriem tas-Sirja jgħid Ġesu ġie fid-dinja biex ikisser dak kollu li jkisser lil bniedem. Biex jeqred dak li mhux imħabba. Biex jeqres is-saltna tal-idoli li jirrovinaw il-qalb ta' kull bniedem. Ġesu ġie fid-dinja biex iħott dak kollu li bena x-xitan. U allura lina huwa sinifikanti ħafna dal-ewwel sinjal tal-preżenza ta' Ġesu. Ja dejjem jimpressjonawni l-ewwel kliem li qal Ġesu fil-Vanġeli. Li huma inkredibbli f'San Mark l-ewwel kelma li jgħid huwa iż-żmien. Mitmu, is-saltna waslet. Imma barra l-kliem Ġesu jitkellem ukoll bl-emil tiegħu, kien qawwi fil-kliem u fl-emil. Ħafna drabi l-emil jitkellem iktar mill-kliem. U allura lina huwa sinifikanti ħafna li Alla tagħna mhuwiex biss Alla magħna Emanuel aġġi biex joqgħod fid-dinja tagħna, imma huwa magħna fil-kju biex jirċievi bħalna u magħna
il-mamudija. Biex u wkoll ikun ikkonsagrat mill-missieru biex kulħadd ikun jaf li dan huwa liben. U meta Ġwanni l-Battista jitħawat quddiem Ġesu għax ħasbu li ħajjiġi bil-mannara u ħasbu li ħajjiġi biex jeqret u ħasbu li ħajjiġi biex jikkundanna. Jien stess jgħid Ġwanni l-Battista ma kontx nafu, imma jiena nista' nagħti xhieda li Spiritu fuqu niżel. Ġesu Kristu huwa dak li huwa mimli kollu bl-Ispirtu is-Santu. U jien forsi l-ewwel mistoqsija nixtieq nagħmlu llejla hija jiena f'liema kju qiegħed. Min jarani lili ma liema nies isibni? Ma dawk li jġudikaw, ma dawk li jikkundannaw, ma dawk li l-ħin kollu rrabjati, ma dawk li huma violenti, jew isibni fil-kju mal-midinbin, solidari mal-oħrajn. Jekk il-uliedna narawhom jgħixu differenti milli ngħixu aħna x'attitudni għandna mhux ta' bxejn li l-Vanġelu tal-lum jgħidilna li smewwiet iċċartu. Meta jitgħammed Ġesu, il-kelma li tintuża hija li ċċarrat, aħna ngħidu infetaħ, imma il-kelma bil-Grieg hija iċċarrat. Biex aħna nkunu nistgħu naraw x'hemm fuq, tindunaw kemm profonda dil-kelma. Nerġgħu insibuha meta jmut Ġesu. Tintuża l-istess kelma. Bil-Grieg hija skinemonos, li minna ġejja l-kelma xizma, taqsam, tiftaħ. Jekk iż-żmien l-aħħar festa li ċċelebrajna hija l-Epifanija, Alla li jrid juri lilu nnifsu min imur il-liturġija kuljum, jaf li l-ġimgħa l-oħra kuljum kellna d-derit ta' Kristu. Bdejna bil-prologu mbagħad Ġwanni l-Battista, mbagħad id-dixxipli jgħidilhom dal ħaruf talla u jmorru warajh l-ewwel kelma li jgħid Ġesu f'San Ġwan, xi tridu lil min qegħdin tfittxu. Kenna l-miraklu tal-ħobż ġie biex jitma', kenna l-miraklu ta' Ġesu li jimxi fuq l-ilma, dawk huma u l-Knisja tihomna dejjem f'da żmien tal-miliet l-epifaniji ta' Ġesu, il-mod li ġie biex jurina il-wiċċ ta' Alla, differenti ħafna mill-immaġinazzjoni ta' moħħna. Il-padres tal-Knisja jgħidu l-ideat joħolqu idoli. Huwa biss il-bniedem li jidħol fil-kelma li jkun jista' jara ftit, jixaqqaq ftit dak li hemm qudiemna. X'aħna fil-ħajja dejjem għandna żewġ għażliet, jew nħarsu biss l-isfel, għaw min ħares biss l-isfel, għaw min jgħix ħajtu biss iħares lejn iċ-ċirkustanzi lejn x'għandu ġaralu u jirrepeti, jew nħarsu l-fuq. Jew inħarsu l-fuq u nindunaw li hemm xi ħaġa miftuħa, imċarta, il-kelma profonda ħafna, iċċarrat. Kelli ħabiba tiegħi taħdem l-isptar u kienet propju taħdem fil-ward ta' twelid ta' tfal u kienet tgħidli li meta jagħmlu ċesarja il-massi li jridu jċartuh mhux jaqtawh biex toħroġ il-ħajja. U aħna naraw din it-tiċrita anke fil-qalb ta' Ġesu qabel ma jmut soldat jinfidlu qalbu. U stajna naraw kif jgħid San Ġwan Grisostmu it-tempju ta' Alla, il-qalb ta' Alla, minn dik il-qalb minfuda joħorġu id-demm u l-ilma. Lillum qegħdin niċċelebraw propju fl-aħħar tal-milied dan is-sagrament kbir li ħareġ minn din it-tiċrita tal-ferita tal-mulej tagħna. Mit-tiċrita tal-qalb ta' Kristu ħarġet il-ħajja il-ġdida. Din hija epifanija vera kemm hu sabiħ meta l-apostli marru jipritkaw u jiġu lura jgħidilhom mhux b'dan ifirħu li l-Ispirtu joqogħdu għalikom imma firħu li jisimkom miktub fis-smewwiet. Għalina li nkunu nsara tfisser li nħarsu lejn Alla minn perspettiva differenti. Ħafna minna iktar naduraw Alla fals milli l-Alla veru. L-Alla veru jurjunna Ġesu. Meta tiġi t-tiċrita niftakar dejjem Fiedichtein, ġieli smajtu biha din il-filosofa li kienet atea, anke ġejja minn familja ludija,
U meta tgħid l-istorja tagħha vera timpressjonani li l-konverżjoni tagħha bdiet kienet segretarja ta' filosofu ħassen u miet xi ħadd żgħir u bata tiġbor il-kotba u n-noti li kellu. U hi tgħid li ma riditx tmur għax ma riditx taffaċċja nies li huma mdejqin għax mitilhom xi ħadd. U tmur fid-dar ta' din l-armla u din l-armla kienet f'paċi kbira quddiem traċedja li ġratilha l-mewt tar-raġel. U x'kien ħarġet Edith Stein tgħid li dik l-armla bil-mod li għexet it-traċedja tal-mewt ta' żewġha, nikkwota li Edith Stein tgħid li għamlet xaq tiċrita fil-ħajt li jiena bnejt bejni u bejn Alla. U Edith Stein minn dik it-tiċrita dak meta ċarrat biċċa u l-ewwel tibda bit-tiċrita tkun ibsa mbagħad tibqa' sejra. Edith Stein daħlet fil-fidi nisranija tagħmdet, saret soru tal-klawsura karmelitana u tgħid li l-iktar momenti profondi meta spiċċat fil-kamp tal-konċentrament. L-istess fil-kjum għal-midinbin dis-soru tal-klawsura qarwiena f'nofs in-nies bla dinjità biex tidħol fiċ-chambers li kien hemm tal-gass. U hemmhekk tesperjenza wiċċ ta' Alla differenti ħafna minn dak li nimmaġinaw. It-tiċrita waslita biex ħajjitha wkoll tkun xhieda lil ħadd ieħor. U di t-tieni mistoqsija, jekk l-ewwel waħda hija liema kju qiegħed fih jien, it-tieni waħda hija liema hija t-tiċrita li hemm fil-ħajja tiegħek. X'qed tagħmillek? Toqtlok? Jew qed nissel il-ħajja għall-oħrajn. Illum qudiemna l-ikona tal-umiltà ta' Alla. Hija xi ħaġa inkredibbli fid-dinja li ngħixu fiha fejn il-bniedem irid jola jekk kien xi ħaġa tkun mimli titles u titli u jrid turi li inti xi ħaġa bil-karozzi bil-possessjoni billi tikber. Alla jagħmel eżattament bil-maqlub. Oriġeni jgħid li meta Alla jrid jagħmel xi ħaġa kbira kontra l-bnedmin juża strumenti żgħir u jiċċekkenu nnifsu biex ikun jista' juri il-kobor tiegħu. Aħna l-ġimgħa kollha rajna epifaniji differenti ta' Alla. Il-wiċċ ta' Alla li l-ħin kollu jirrifletti il-wiċċ tagħna. U llum il-kelma tgħidilna li quddiem din it-tiċrita nistgħu naraw is-sema nisimgħu kelma. Instema' leħen. X'nimmaġinaw aħna jekk Alla jkellimna, ħafna minna nimmaġinaw kundanni, ħafna minna nimmaġinaw kastigi, ħafna minna mis-sema nimmaġinaw sajjetti li joqtu n-nies, joqtluhom, imma llum qudiemna meta jiċċarrat is-sema, il-vuċi li tinstema' hija dan u ibni, mela turi mal-ewwel li Alla hu missier. Maħbub tu agapatos, beloved. L-insib il-għaxqa tiegħi fih. Din hija testimonjanza ta' Alla fuq Ġesu Kristu. Aħna l-bnedmin influenzati ħafna bil-kliem li nisimgħu. Le? Jien nibqa' impressjonat anke fil-ħidma pastorali bħala saċerdotu kemm nies jibqgħu feruti bil-kliem li jkunu qalulhom. Eżempju l-bullyingu. Niftakar persuna jien kont l-oratorju bil-Kirkara u di persuna meta noħdu ritratti dejjem bħal qamaluq. U jien kont niċċajta magħha, ejwa itħaq naqra għar-ritratt. U darba qalt li Fader Marti ħa ngħidlek. Qalt li meta kont tifla kelli snin il-barra. U kienu jqogħdu jgħadduni biżmien għalhekk ma niftaħx ħalqi. Dak iż-żmien ma nafx kellix id-dentatura, ġifri snin ma domx hemm naħseb jiena, imma baqgħet bħal qamaluq. Għax il-bullying ta' sħaba ġeluha ma titħaqqat fir-ritratti. Kemm hawn minna li aħna influenzati il-familja kien jgħidulna m'intix kapaċi, baħnan, tiżattaċ, tagħmilx, taqxaċċajt. M'intix bħal ħuk, m'intix bħal oħtok. Aħna l-kliem li jgħidulna l-oħrajn jidħlu fil-moħħ tagħna u jinfluwenzawna l-ħajjitna kollha. Jekk ikunu kliem negattivi
li l-bniedem jistgħu tinduna ġieli tara persuni li għandhom veru low self-esteem għax kissruhulhom. Inġili kelli qoddimi persuna tara tfajla gustuża qiegħda qoddimi u tibki għax mhix sabiħa, għax ħoxna, għax mhix tajba, għax daħlulha ġo moħħha li mhix hekk. U tħares li tgħid imma di vera. Imma hemm ukoll kliem ieħor li jibnik, kliem ieħor li jista' ifarġek, kelma li tgħid li xi ħadd li tagħmel il-ħajja tiegħek għal kollox differenti. Alla għandu kelma fuq ibnu u hija impressjonanti li fl-iktar mument importanti fil-ħajja ta' Ġesu kellu bżonn jisma' din il-kelma. Jekk għandna fil-Vanġelu momenti li jgħidu dan kien imxajtan, dan qed jitkellem bis-saħħa ta' Belzebul, Ġesu Kristu kellu bżonn jerġa' jisma' ġo fih il-kelma int ibni maħbub. Meta kulħadd qed jgħid salbu u kulħadd qed jikkundannah u Kristu jidher fallut kellu bżonn jisma' ġo qalbu l-kelma int ibni il-maħbub. Ja dejjem impressjonatni ħafna l-esperjenza ta' Kardinal Bernardin, ma qatt smajtu bih, kiteb ktieb jismu The Gift of Peace. Kien isqof kardinal, kien imexxi djoċeżi kbira u ġie akkużat b'sexual abuse li ma kienx vera. U dan kisruh totalment, dan tkisser li ftit wara qabdu kanser. U dan l-isqof, arċisqof ta' djoċeżi kbira, kardinal tal-Knisja, fil-ktieb tiegħu The Gift of Peace kien jgħid li kull darba fil-mument kien iħossu mkisser kien jerġa' jiftakar li hu saċerdot, li huwa isqof, li hu nisrani u li huma m'għamel xejn ħażin. U din tagħtu kuraġġ biex jikteb ktieb fuq il-paċi f'qalbek fl-iktar momenti diffiċli. U mit paċi kbira f'qalbu għax il-persuna li kien akkużah ma setax jissapporti iktar u stqar li kien akkużah biss biex jieħu l-flus. Imma quddiem mument li persuna kien imkisser xi ħadd litteralment aċċattlu il-pedestal ta' saqajh, il-platform fejn jgħix, u ħammarlu wiċċu ma' kull imkien, dan il-bniedem baqa' jisma' dejjem il-vuċi ta' ċufih u ma ħalla l-ħadd u xejn itelliflu l-paċi ta' qalbu. Din hija l-ħajja nisranija, dan huma n-nies li huma nsara ta' vera li jemnu din il-kelma. Aħna għandna bżonn nemmnu il-kelma anke meta l-evidenza mhux hekk. Int ibni il-maħbub. Jekk hemm xi ħaġa li fid-dinja li qed ngħixu fiha hija fraġli immens u qed tikber bis-sigħat hija l-problema ta' ħafna miż-żgħażagħ tagħna ta' identità. Min jien identità sesswali. Araw kemm qed tikber kuljum persuni, familji li jiġu jibku l-peni dak it-tifel tiegħi transsexual u t-tifel tiegħi tibdel is-sess u t-tifla tiegħi marret ma' mara oħra, di qiegħda issibilna problemi kbar, ma ħafna drabi l-problema hija profonda ħafna, hija dejjem problema ta' identità. Tot b'identità sesswali, tot għalina l-presbiteri, saċerdoti, l-identità tagħna ma xiex marbuta, tot għal minnkom ħafna minnkom miż-żewġin innutaw kif nimkissra l-identità taż-żwieġ. Jekk hemm xi ħaġa fil-festa tal-lum li hija ta' importanza kbira, hija li aħna nfittxu insibu l-identità vera tagħna. Jekk issib l-identità vera tiegħek, kif saba Ġesu iben maħbub, li Alla isib l-għaxqa tiegħu fih u ma ħalla lil xejn u l-ħadd jisraqilu. Li tkun nisrani tfisser li fid-dawl ta' Ġesu niskopri l-identità wkoll ta' min jien, għax l-istess kelma li l-mulej qal il-missier qala għall-ibnu jgħidha wkoll għal kull wieħed minna. Il-bniedem ifieq meta jħossu maħbub. Jekk hemm xi ħaġa li l-bniedem tbidlu la huma t-teddid u la tbiddilna, laqas il-biża' mi kapaċi tbidlu l-bniedem. Taqalqu iwa ma tbidlu le. Dak li l-bniedem tbidlu ta' vera hija l-imħabba. U allura llum il-Knisja toffrilna dan is-sagrament kbir tal-mamudija. Jien veru jiddispjaċini u nħoss li l-Knisja tista' tirrinova ruħha biss jekk jerġa' jiġi ċ-ċentru ta' kollox il-mamudija.
L-ewwel insara la kellhom gruppi u la kellhom affarijiet, kellhom il-mamudija. Jiffurmaw l-insara il-katekumja l-mamudija u jsostnu lil dawk li diġà rċevuha. Ġesu Kristu fis-sagramenti tagħna il-mamudija. San Pawli sejħilha tilqima qaddisa, tilqima meta tlaqqam jien ma nifhimx ħafna fir-raba, ma kinti jkollok siġra tal-bakkaljaw u tlaqqama ġo siġra tal-larinġ, dik il-frott li tagħti dik is-siġra ma jkunx bakkaljaw imma l-frott li tagħti s-siġra jkun larinġ jew frott ieħor ħelu. Aħna il-mamudija hija tilqima fi Kristu. Biex minflok il-ħajja tiegħi tagħti il-frott tal-bniedem il-qadim, il-frott tal-karattru tiegħi, il-frott tat-trawmi tiegħi, il-frott tad-dinamiċi tagħna, innutaw madwarna kemm hawn nies li huma arrabjati. Tisma' nies jidgħu jirrabja, kemm hawn nies li huma vjolenti fi kliemhom, f'emilhom, kemm hawn nies li mhux ġentili. Dak huwa l-bniedem il-qadim li kollha għandna. San Pawl meta jitkellem fuq il-mamudija jitkellem fuq il-bniedem il-qadim u l-bniedem il-ġdid. Bħalissa għandna saċerdot minn tagħna għandu żmien u qiegħed fl-aħħar ta' ħajtu. U saċerdot li nħobbu ħafna jiena, anzjan li ktebet anzjan li għandna. Ma meta kien żgħir kien fuq tiegħu. U kollha għandna l-bniedem il-qadim mhux hekk, u dal-aħħar għandi fader ħabib tiegħi kien qiegħed marid ħafna dan u ħareġ u kien ħajaqa u qallu xi ħaġa u l-ieħor ħatfu dan ix-xieħu qallu u saret qisha kwistjoni żgħira bejniethom. Imma wara minuta ma li daħal ġol kamra. Da saċerdot anzjan fuq 90 sena. Għajjet lil dal-fader ħabib tiegħi wkoll. U qallu sorry ara kemm qed tagħmel miegħi, sorry. Dak huwa l-bniedem l-antik u l-bniedem il-ġdid. Il-karattru l-antik tagħna kollha għandna superb nuħu għalija ma nitkellimx jew il-bniedem il-ġdid. Il-mamudija tgħidilna li dal-bniedem il-qadim irid jodos, irid imut, irid totlu. Il-mamudija mhijiex ċertifikat, il-mamudija mhijiex ritwal, għan-nisrani il-mamudija hija lifestyle, mod ġdid kif tgħix. Jekk naqbad kalċi u nniżlu ġod-deb, x'in jitla jkun indurat bid-deb. Jekk naqbad tiġiġa u nagħmilha bil-breadcrumbs, x'kien titla tkun kollha gold bil-breadcrumbs. Aħna nżinna ġo l-ilma tal-mamudija. Jiena jaġġibni l-ilma, l-importanza tal-ilma. 70% tad-dinja hija oċean, hija baħar, hija ilmijiet. 60% tal-bniedem tagħna hija ilma. Nitwildu ġoġuf imdawwar bl-ilma. Mhux tabxejn il-Knisja titkellem tant fuq l-ilma. Fil-barka tal-ilma imbarka mill-isbaħ li tingħat meta jiġi konsagrat l-ilma tal-mamudija li tibda mill-bidu għal Noè, għal baħar aħna għandna bżonn u hija impressjonanti li l-ilma fid-dinja kif tafu li x-xjenzati jħawwadhom l-ilma jew fid-dinja ma ġiex mid-dinja, ġi minn barra d-dinja. Imbagħad żviluppa l-ilma tad-dinja. Hija l-unika pjaneta li nafu biha li għandna ilma likwidu bħal manna li fih jista' jkun hemm il-ħajja. U Kristu jinżel f'din l-ilma ta' xmara Ġordan biex jagħtina dan is-sagrament il-kbir il-mamudija. Biex aħna wkoll ninżlu f'dan l-ilma mhux ġas meta jagħmduna ta' ħajjitna kollha. Biex ninżaw dan il-bniedem il-qadim. Il-padres tal-Knisja jgħidu li dal-bniedem il-qadim tantu feroċi u qalil li jmut qisu 10 minuti wara li jmutu ta' vera jibqa' jferfer. Il-mixja tal-ħajja nisranija, l-ispiritualità tagħna hija li jien ma nibqax ngħix biss fuq il-ġisem, ma nibqax ngħix biss fuq in-naturali, imma jidħol fina dak li hu vera spiritwali. Li mhijiex kwistjoni ta' tqanżieħa biex ngħixu tajjeb, imma hija don li rċevejna u rridu niskopruh. Il-mixja fil-ħajja nisranija u għalhekk hu sabiħ anke lil-lejla.
sfidajtu l-bart u r-riħ u ġejtu hawnhekk li aħna fil-Knisja ngħixu wkoll mill-kelma. Fil-fatt fil-mamudija l-ewwel ħaġa li jsaqsi s-saċerdot xi trid mill-Knisja ta' Alla u l-katekumi kien jgħidlu il-fidi. U s-saċerdot kien jerġa' jsaqsih u l-fidi x'ħadtik? Il-ħajja ta' dejjem. Jekk hemm xi ħaġa li aħna nirċievu b'rigal hija il-ħajja ta' dejjem u għalhekk bdejt bil-ġuf. Għax din iż-żerrija li aħna kollha għandna ġar ċevejnija għandha bżonn ġuf fejn tikber. Dan l-ilma tal-mamudija mhux biss il-battisteru. Min jaf li jaf kif jiena affissat li mort ħafna postijiet infittex il-battisteri. Il-Turkija, il-Greċja, nibqa' impressjonat. Enormità ta' battisteri. Kif l-insara kienu jibnu dal-battisteri kollha. Għax għall-insara is-sagrament il-kbir kien il-mamudija. L-Ewkaristija kienet biex issostni l-mamudija. Għax jekk aħna rċevejna ħajja ġdida mill-ilma u l-Ispirtu Santu bħal trabi, it-tarbija wara li titwilet għandha bżonn tikol biex tikber. U l-istess in-nisrani. U għalhekk hija tal-bikki li aħna għandna ħafna nsara li rċevew il-ħajja ġdida bil-mamudija imma ma jiklux, ma jsostnux, ma jħallux din il-ħajja tikber bl-Ewkaristija u bil-kelma. Aħna jekk nirċievu l-mamudija ta' vera bħala adulti għandna bżonn ikollna ġuf, komunità fejn din il-kelma, din iż-żerrija tikber f'stil ta' ħajja. Imut il-bniedem il-qadim li ddominat bil-pjaċir, iddominat bil-raġuni tad-dinja, iddominat li niddomina l-ħaddieħor għal bniedem il-ġdid fuq is-sura u xbija ta' Kristu li l-ewwel ħaġa li jurina hija s-solidarjetà u l-umiltà. Dan kollu huwa l-grazzja tal-Ispirtu Santu. L-mamudija hija impressjonanti li tibda billi ngħidu le tiċħat ix-xitan, tiċħat il-gidba tiegħu, tiċħat it-tlellix fieraħ tiegħu, l-apparenzi. In-nisrani fid-dinja li qed ngħixu fiha ma jistax jgħid iva għal kollox. Il-mixja tal-mamudija lilna l-ewwel ħaġa li tgħidilna hija rridu nħottu ġo fina jew aħjar inħallu l-Alla jħodd ġo fina dak li bena x-xitan. Ma mbagħad hemm il-parti l-oħra qed inħott mhux biex inħott. Qed inħott biex nikklirja l-arja, biex ma nibqax nagħmel reżistenza. Temmen inti falla li hu missier. Temmen f'Ġesu Kristu. Temmen fl-Ispirtu Santu il-mulej li jagħti il-ħajja. U temmen inti fil-Knisja, fil-komunità li temmen. Fix-xirka tal-qaddisin, fil-komunità li mixja l-mixja, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-ħajja ta' dejjem temmen. Kemm hu sabiħ il-fidi tagħna. Jien ma nistax ngħid iva dejjem u lil kulħadd. Jirid nitgħallem ngħid le biex ngħid iva ikbar. Tant impressjonani jitra pastorali li kiteb Osmani l-Italja li jitkellem biss fuq din ħaġa, jgħid il-Knisja titgħallem tgħid le. Ma mhux biex toqgħod tgħid le, biex tkun available għal dak li huwa iva. U anke aħna għandna bżonn dan il-ġuf fejn nisimgħu il-kelma għax il-fidi tiġi mis-smigħ tal-kelma, fejn nirċievu l-Ewkaristija. Aħna għandna preokkupazzjoni tiegħi bħala saċerdot mhijiex li insostnu dak li hemm, imma tafu li nofs Malta għawdex ma jmorru qatt tal-Qudies. Dik għandha tkun preokkupazzjoni kbira, mhux biex nikkundannawhom, biex nagħtuhom din il-ħajja, mhux biex ikollna ħafna nies, mhux importanti, biex din il-ħajja l-ġdida li ħadu ma tintilifx, ma tmutx, issa qasrija, jekk ma titfalix l-ilma, tista' tkun l-isbaħ qasrija li jkun hemm. Tmut. U z-żerrija li rċevejna fil-mamudija biex insostnuha, rridu insostnuha b'dal-ikel vera, dal-ikel ħaj, dal-ispirtu li jagħti l-ħajja. Kemm hu sabiħ
li dan il-ħadd tal-lum aħna kollha morna liturġija huwa l-għeluq taż-żmien tal-miliet u l-bidu huwa l-ewwel ħadd tas-sena liturġika. Għax il-ħajja tal-liturġija hija biex jiena nsostni dil-ħajja l-ġdida, biex il-ħajja ta' Kristu ssir il-ħajja tiegħi. Alla tagħna lill-ibnu mhux biex noqogħdu nħarsu lejh. Mhux ġas biex noqogħdu nadurawh, biex ngħixu bih. Waħda mill-isbaħ espressjonijiet li għandna. Alla tagħna lill-ibnu biex aħna ngħixu bih. Biex il-ħajja ta' ibnu ssir il-ħajja tagħna. U din il-ħajja tista' ssir tagħna u allura tagħti l-ħajja l-ħadd ieħor jekk tkun ħajja fl-Ispirtu. Jekk tkun ħajja fl-Ispirtu Santu il-mulej li jagħti l-ħajja għax Adam sar ruħ ħajja jgħid San Pawl, imma Kristu sar ir-ruħ li tagħti il-ħajja. U dan hu n-nisrani, il-maħaj. In-nisrani li jirċievi d-don tal-intelligenza, interleġġeri, jaqra fil-font. In-nisrani li jirċievi id-don li l-Alla jilqgħu ġifdaru u nisu ma laqgħux, imma lil min jilqgħu u aħna msejħin, anzi aħna mistidnin illum biex nilqgħuh. Itina grazzja li nsiru ulied Alla. Biex il-kelma li sema Ġesu fix-xmara Ġordan nisimgħuha aħna wkoll. Biex il-mixja li jagħmel Ġesu biex jevanġelizza it-tieni qari li kellna llum għadda fostna jagħmel il-ġid u jfejjaq. Biex aħna wkoll inkunu nsara li madwarna ngħaddu niżżiraw din il-kelma fil-ħajja tal-oħrajn. Jien taġġibni kif l-ewwel insara li kienu jieħdu bis-serjetà ħafna l-mamudija. Irnexxielhom relattivament fi ftit żmien, 300 sena, jikkonvertu l-Imperu Ruman. U aħna wara 2000 sena għandna qawwa fil-Kristjaneżmu nikkonvertu d-dinja ta' madwarna. Aħna din il-ħajja tal-mamudija ngħixuha, in-nies ta' madwarna jindunaw li aħna nsara. Darba mor ġo post jiena kont barra minn Malta u l-persuna li kienet hemm qalt li ma inti naħseb saċerdot. Naħseb kienet l-isbaħ kumpliment li qatt qalajt fajt, għax la kont libes kullari u la kont libes ta' assis. U jinsaqsita kif, għat li l-aġir tiegħek għat li naħseb inti saċerdot. Aħna jindunaw ta' madwarna li aħna nsara. In-nisrani mhux xi ħadd li jilbes Trump, f'waħda mill-litri mill-iktar sbieħ tal-ewwel insara jgħidu li isma' l-nisrani jgħix bħall-oħrajn, ta' jgħix fid-dinja normali, jaħdem bħall-oħrajn, jilbes bħall-oħrajn, jiżżewweġ bħall-oħrajn, jagħmel kollox bħall-oħrajn, imma differenti. Imma differenti. Għax ma jorbotx qalbu bħall-oħrajn, għax ma jgħix skont il-bniedem tal-ġisem li dejjem irid, imma jgħix skont il-bniedem tal-ispirtu li jingħata. Ejja wħud illum ukoll nitolbu lil Mulej joffrilna dan il-ġuf, joffrilna din il-ħajja biex aħna noffruha għal ħadd ieħor. Jew illum inħarsu lejn Ġesu fis-solidarjetà tiegħu u li niżel fil-qiegħan tal-art biex jaqlam il-qiegħ tal-art id-nubiet kollha tal-bniedem. Efriem tas-Sirja jgħid ġejt fid-dinja biex tfittex il-ladam. U meta ma sibtux bqajt nieżel ġol mewt biex jittellaw mill-imwiet għax inti ma tistax tgħix mingħajr dak li inti ħlaqt. Jew inħallu lil Mulej jinżel fil-Ġordan, tafu l-kelma Ġordan min natura tagħha l-etimoloġija tal-kelma tfisser l-isfel. Għax litteralment minn mal-art imqazza jaf li mill-ilmijiet il-kbar għal-baħar tal-Galilija tibda niżla sakemm tasal l-isfel fil-baħar il-mejjed. Dak huwa kollu l-ilma tal-Ġordan. Aħna dejjem għandna għażla f'dan l-ilma. Ir-rabbini Lut kienu jgħidu l-ilma tal-Ġordan għax f'Iżrael hemm żewġ lakes kbar. Waħda hija l-baħar tal-Galilija, fih eżattament daqs Malta, u l-oħra huwa l-baħar il-mejjed. U r-rabbini Lut jgħidu għalfejn waħda mimlija ħajja u l-oħra mimlija mewt, kollha melħ, ma jgħix fiha xejn. Jekk it-tnejn jixorbu mill-istess sajn.
U l-Lut jgħidu għax il-Baħar tal-Galilija jirċievi l-ilma u jaddih lill-oħrajn. Għandu fetħa l-Baħar tal-Galilija biex l-ilma li jirċievi ma jsirx ilma qiegħed, imma jinbidel u dak mimli ħut, mimli ħajja. L-oħra, il-Baħar il-mejjed, jirċievi l-ilma u jżommu għalih, ma jtih il-ħadd u jmut. U anke aħna jekk irċevejna l-ilma tal-Magħmudija għandna żewġ għażliet, jew nsiru l-Baħar il-mejjed, nirċivuh, inżommuh bħal dak li qal talent, difnu, ħallihem għax beża, jew inkella nkunu l-Baħar tal-Galilija li nirċievu u ngħaddu dak li nirċievu. Ġesu Kristu rċieva l-Ispiritu Santu u għaddih lilna. Ejjew aħna li qed nirċievu dal-Ispiritu ta' Ġesu ngħadduh lill-oħrajn. Jehudi b'dan l-ispirtu tal-ulied, induru lejn il-missier għax aħna wliedu u jitolbu t-talba li għallimna l-mulej Ġesu nnifsu. Nitolbu. Missier aħna rrodulek ħajr tal-li jibnek ġi fid-dinja biex ikun solidarji magħna, biex jurina l-wiċċ tal-missier bħala iben u biex lilna jagħtina l-ispirtu tiegħu biex jagħmilna wlied. Għamel dan l-ispirtu li aħna rċevejna ngħixuh u nikbru fl-ispirtu l-identità tagħna biex il-Magħmudija li rċevejna tkun il-mod li ngħixu u l-mod li nipproklamaw l-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Forsi qabel indirikkom illum law l-isqof magħna għandu l-birthday tajjeb ngħidu talba għall-isqof tagħna. Mulej Ġesu nirringrazzjawk għal Dun Anton li għażiltu biex ikun ir-raj ta' din id-djoċeżi, għall-imħabba li għandu lejn il-kelma u l-imħabba li għandu lejn il-poplu tiegħek. Nitolbuk kbir kullum u tgħinu biex ikun xhieda tar-raj tajjeb fil-Knisja li poġġejtu fiha bħala raj bi Kristu Sidna. U tajjeb minflok inbirikkom jien illum, ibirikna hu. Il-mulej magħkom. Tinżel fuqna l-barka ta' Alla li jħobbna, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru ħuti u ngħixu fil-paċi ta' Kristu.